B'investiment ta' 2,025,000 euro ġiet inawgurata parti oħra mill-proġett tal-Marsa Ħamrun Bypass. Din il-parti li nfetħet tinkludi triq minn triq il-Kanum Santa Venera għal Marsa Ħamrun Bypass, direzzjoni lejn nofsinhar tal-pajjiż. Barra minn hekk, din il-korsija twassal sabiex tmur fit-triq ħal-Qormi fid-direzzjoni lejn Ħamrun jew ħal-Qormi. Din il-parti se tikkumplimenta ma' xogħol li sar sentej ilu fejn se tkun qed tinħoloq aktar aċċessibilità għal dawk li jridu jgħaddu mill-imħawi msemmija. Sentej ilu kienu ntefqu 5 miljun oħra. Taħna din slip road li minn triq il-kanun tagħti għal Marsa Ħamrun Bypass u bekk inkunu anke niffaċilitaw dawk il-vetturi li jkunu ġejjin minnaħa ta' Birkirkarja minnaħa tal-Ħamrun u jridu propju jaqbdu l-Marsa Ħamrun Bypass biex jibqgħu serrin lejn naħa t'isfel tal-pajjiż se jkunu jistgħu jagħmlu dan issa b'aktar mod faċli. Il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borg qal kif dan il-proġett jikkumplementa mal-proġetti li saru fl-akbar kurutur ta' pajjiżna, jiġifieri dak bejn triq il-Kosta sal-proġett tal-Marsa Junction u l-mini ta' Santa Luċija. B'dawn il-proġetti tal-aħħar, il-Ministru Ian Borg qal li resqin lejn it-tmiem tagħhom. Kuntent li qed nara proġetti anke maġġuri mhux b'toroq residenzjali biss ma proġetti l-kbar qed jingħalqu bħal Marsa Junction, mini ta' Santa Luċija, l-ewwel fażi tas Central Link. Imma dan ma jfissirx li proġetti tagħna jifqgħu għandna proġetti oħrajn illi ser ikunu qegħdin jittelqu fil-futur qarib. Din l-arterja prinċipali bejn Marsa u l-Ħamrun mistennija tingħata dera kompletament ġdida. Dan permezz ta' proġett ieħor fejn Infrastructure Malta qed titrasforma ħajt ta' 350 metru fl-itwal ġnien vertikali f'Malta, b'eluf ta' pjanti indiġeni li se jkunu misqija minn sistema awtomatika.